Atina lura l-art tagħna, qed nibda niddubita jekk ser ikunu jistgħu jattiraw l-4,000 student fil-perjodu ta' żmien imwiegħed. Kliem il-membru parlamentari Glenn Bedingfield fuq il-Gazzetta ta' Sunday Times b'dikjarazzjoni ċara lejn Joseph Muscat, il-Prim Ministru tiegħu stess, li dik li msejħa Università Amerikana kienet falliment assolut tal-Gvern. Però mhux tal-li kienet falliment u qatt marat l-istudenti li kellha tara tal-li issa residenti tal-Isla u ta' Bormla jinsabu rrabjati dwar l-estensjoni tal-Università tal-Ġordaniżi l-AUM, estensjoni bi kważi doppju tal-li bħalissa u l-pjan li jsir bini ta' dormitorju għall-istudenti tal-Università f'Bormla fid-daħla tal-Isla. Ma jekk kif qed jgħid Glenn Bedingfield jiddubita li se tratta 4,000 student, x'inhi raġuni li l-gvern tiegħu tal-Labor irid jestendi din l-istess università. X'inhi raġuni li Glenn Bedingfield tkellem biss dwar id-dormitorju u mhux dwar l-estensjoni tal-università li se tkun qed tieħu l-vera parkeġġ użat mir-residenti. Din l-estensjoni ma ssiċċa apparti li se tkompli teqret proġett ta' tisbieħ li kien għamel Gvern Nazzjonalista f'din iż-żona ser tkun qed tara l-fiżwal ta' Forti San Michel jinħeba kif ukoll parkeġġ meqrut għal kollox. Il-bini tat-dormitorju ta' 5 solari huwa propost li jsir flok l-unika spazju miftuħ f'Bormla, spazju li anki jintuża ta' parkeġġ. U għalhekk dan l-iżvilupp se jkompli jżid il-problema kbira ta' parkeġġ li teżisti fiż-żona. Il-membru parlamentari tal-Gvern saħansitra wera tħassib lejn lat dejjem jiżdied ta' karozzi fit-toroq ta' dawn il-gżejjer żgħar. Il-parking huwa kwistjoni kullimkien għal Bedingfield. Wasal biex għalhekk anke fl-isfond ta' ħafna kontroversja dwar it-twessieħ ta' toroq u tqaċċit ta' siġar li bla dubju mhux isolvu din il-problema li hija tisemmi Bedingfield. Però fil-waqt li jrid l-art tingħata lura lin-nies tal-Kottonera, Bedingfield faħħal lill-Gvern li skontu qed jagħti priorità li 3 bliet. Fil-waqt li Bedingfield ammetta li din l-università kienet falliment u ma jridx li tkun estiża, huwa faħħal l-investituri Ġordaniżi tal-binja li bnew, binja li baqgħet relattivament dejjem vojta. Il-problema tal-parkeġġ mhix l-unika raġuni għalfejn jiena kontra l-iżvilupp tal-bini fuq dan l-ispazju miftuħ. Il-kwistjoni l-oħra hija li se nkunu qed nitilfu spazju miftuħ ieħor għal Glenn Bedingfield. Bla dubju, spazju miftuħ ieħor fost dawk il-ħafna li qed jeqret l-istess Gvern Laburista bil-kostruzzjoni.